Sinjuri għawek għaddejna u koll għal diklija il-ħames ġrija tal-program, il-ħames tiġrija tuħodna għal diklija il-klassi bronz għawek bin numru 1. Gabinde si 2 menu fizzdu li laħt li ta' Galizdu Patural, erba Midnight Passion bin numru 5 Divin de Monso, bin numru 6 Orodok, 7 Iglesias Bocheev, 8 Fistondo 4, 9 Ettek Foto, 10 Dimitrius, 11 Vientu Diego, 12, 13 Bimituma bin numru 13 Dardanus għawek il-tġrija kif taraw intaraw bidu tajep għal-Amenofis Dulila li jmur fil-kman ta' din il-tġrija kollu bidu tajjeb u koll u għal-jemmek permets ta' dak li għad-Dimitrius li mittini fil-lira wara Amenofis Dulila jir nesċilu johroċ emmek u jmur fuq u d-dim għawek infatti sorprendenti li kif fi 300 metru Amenofis Dulila emmek jati il-post l-Dimitrius fil-lid ta' din il tijrija. Wek finalment Polgali Galli għati xiftit il-foga ta' zimel tija għal li talbu l-enerġija massima tija biex joħroġ b fl-ewel faza tiġrija għamenu fizzdu li laħti zom il-pozizjoni ta' għara il-lider għara għandu koll il-gabin desi un man'naħta barra insibu l-Mek Redent Magro per messa fiston doffor il-li minna jinsab jieġri t-nejn fu unna barra fil xun għandu l-divin demon sotta dil-imbalda kienu li manna ħata ġewa taħħa ta' rambat l-vjentu Diego ta' Charles Camilleri ma mela l-ewwel sitt parteċipanti f'din il-fażi tal-tiġri jembagħad qegħdin naraw warahom emmek l-Dardanus ta' James Karabot li mal-naħa ta' barra tiegħu jara l dak li huma emmek galistu patural u Midnight Passion b'dawk li huma warahom imbagħad l l propju il l tek foto ma naħa barra jibda javanza Iglesias Zboshoev li jissa qiegħed jattakka b'saħħtu għaw f'din il-fażi tal-tiġrija Pol Galja jinduna b'dan l attak ftit eżatt qabel id-dritt biex bekk forsi u koll jista iċedi xiftijt il-rid li tijaw fu il zimel tijaw Dimitrius il-li sissa baqa nistaw najdu għek jġbet ftit muxħazin sa din il-fazi tal li kif daħlu għall-ħar 750 metru u għadajem mekk il zimel Dimitrius minn dak li juwa fi stondo for li jissa bil-mot il-mot naqqar il-distak u tela tul bis wara il-lider għal-kem dejjem jgħati javvanza fil-mikxuf għamenu li għandu il-pozizjoni laħjar wahda tu li tiġrija kolla nistaw najdu ekk, den il bl-spazju, ovvjament, għadu muġiċ emme biex joħroċ mil-pokit ta' wara l leader edin naraw emmek l-attak ta' Galizdu patural, tri fuq l barra fl-imkien ma' dak li juma divin de monzo, il-night passion u werik bedzina ti kollom jitila u fuq l naħata barra L-istess et jamel u koll emmek il-zimel propju ta' Owen Borch, letit bimitu għumek i fdaw zimel daħlu fi dritta finali wa Dimitrius jatandu il-vantaċa -l -l ma ma jistax joħroġ minn warak sa issa Dimitrius u Paul Galja għadhom qegħdin din il tiġri jagħmlu fiżu però issa qed isib ftit tal-ispazju jkun tart wis però għalih biex jattakka lil Dimitrius meta finalment kun l-istess Dimitrius li joħroġ rebbieħ minn għamenu fis dulilha, dar dan us ukoll dan biex sab l spazju wara Amenofis fis jissile ta' għat-tielet pozizjoni raba' post forsi mur ant midnight passion li fl-aħħar 500 metru kellu barra fil-mikxuf biex id-dur ma l-zwimel ta' rebħa sabiħa għawek għal dan iż Dimitrius rebħa illi nistawnajdu għek kienet kolla maħduma eccellentement minn Paul Galia illi ħa tluq mill l sinjuri f'nofs il f-nofs qatta mil-tini fil-lira fuq il-ġister kien diġa jgħat jattakka ma naħda barra tal-lider f metru kollox dam bis 300 metru biex ħall lid ma taqqa jgħat infakrukom tini fil-lira bil-numru 10 min emmek Lidja bil-pace illi id-deċida u irreżista fl-ħar metri għal-għamen fizz dulila, Dardanus u Midnight Passion.